Ikkonfermata d-diskriminazzjoni politika fil-konfront tas-Sur Mario Cutajar, illum Segretajru Permanenti Ewlieni, mill-Gvern immexxi minn Lawrence Gonzi immedjatament wara l-elezzjoni ġenerali tal-2008. Kienet il-Kummissjoni dwar l-Impjiegi, immexxija minn chairman maqbul bejn Gvern u Oppożizzjoni u ffurmata minn żewġ membri maħtura miż-żewġ naħat tal-Kamra, li wriet kif kienet biss l-opinjoni politika ta' Mario Cutajar li waslet għat-tneħħija tiegħu mill-kariga ta' Head Visitor Services li dak iż-żmien kien jokkupa f'Heritage Malta. Is-sentenza tinnota kif il-ħidma ta' Mario Cutajar fl-aġenzija kienet apprezzata mis-superjuri tiegħu, performance appraisals dejjem il-fuq minn 90%. Saħansitra il-kap eżekuttiv ta' dak iż-żmien, Luciano Molestagno, kien kitiblu f'Novembru 2007, 4 xhur biss qabel l-elezzjoni tal-2008, fejn esprima s-sodisfazzjon tiegħu għax-xogħol ta' Cutajar u qallu li qed iħares il quddiem għal iktar kontribut pożittiv matul l-2008. Iżda, eżatt wara l-elezzjoni ta' Marzu 2008 bdiet il-pressjoni politika biex Mario Cutajar jitneħħa mill-impjieg tiegħu. Bdew laqat interni li għalihom kienet tkun preżenti l-Ministru Dolores Cristina li taħta kienet tagħha Heritage Malta kif ukoll il-kap eżekuttiv Luciano Molestagno. Xhieda quddiem il-Kummissjoni dwar l-Impjiegi turi kif min f'Heritage Malta kien qed jipprova jitkellem kontra l-interventi biex jitneħħa Cutajar, fosthom kienet Gambin li eventwalment sar kap eżekuttiv, spiċċa jiġi meddet. Qalulu oqgħod attent għax int familja għandek. Oqgħod attent għax il-kuntratt tiegħek wasal biex jiġġedded ukoll. Il-pressjoni politika baqgħet għaddejja sakemm saret laqgħa tal-bord tad-diretturi u ttieħed vot favur li jitneħħa Mario Cutajar. Iċ-chairman ta' dak iż-żmien f'Heritage Malta, Mario Tabone, xehed kif għal din il-laqgħa b'mod stramb ħafna kien hemm preżenti il-kap tas-Segretarjat tal-Ministru Dolores Cristina. Quddiem il-Kummissjoni dwar l-Impjiegi, Pier Bonello li kien jaħdem ma' Heritage Malta u ħabib antik ta' Edgar Gallia Kurmi, kap tas-Segretarjat ta' Lawrence Gonzi, xehed kif lil Gallia Kurmi kien qallu li Mario Cutajar kien se jitneħħa fuq l-opinjoni politika tiegħu. Gallia Kurmi kien wieġbu mhux biss. Għall-Kummissjoni dwar l-Impjiegi din kienet konferma tal-element politiku fid-deċiżjoni li eventwalment ġiet iffirmata mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, Lawrence Gonzi. Il-Kummissjoni tat żmien 3 xhur biex iż-żewġ naħat jaqblu dwar il-kumpens mistħoq. Mario Cutajar kien deputat segretarju ġenerali tal-General Workers Union u ippubblika diversi kotba b'temi politiċi.